Amen. Amen. Għaliex għandna bżonn is-sagramenti? Għandna bżonn is-sagramenti għaliex hemm kelma forsi daqsxejn dimensjoni fil-bniedem li ma jasalx għalija dak kollu li huwa mela aħna l-bniedem għandek dak li huwa materjali u dak li tisostnih ukoll għaliex għandna bżonn l-ikel għax għandna bżonn nissostnu, għaliex għandna bżonn nitkellmu mal-oħrajn għax aħna bnedmin li huma soċjali. Allura Alla kien jaf li aħna minn barra dawn għandna bżonn biex nersqu lill-Alla il-grazzja tiegħu biex ngħidu hekk isu imbottatura li għatina Alla l-imbierek permezz tal-grazzja tiegħu. Mingħajr is-sagramenti aħna nkunu qed ngħixu biss ta' umani, bis-sagramenti nkunu qed ngħixu ta' Kristjani membri tal-Knisja Kattolika. Amen.